Intemmet is-sena li fiha tfakret 800 sena mill-mewt ta' San Dominku, sena li rant bosta ċelebrazzjonijiet mill-Patrijiet Dominikani. Fil-Knisja tad-Dominikani fil-Birgu Wanjus iltaqa' mal-Pirjol Dominikan Aron Zara li qasam magħna l-isfida ewlenija li ltaqgħu magħha tul is-sena li ntemmet. Kenna sena ċelebrazzjonijiet, kważi kellna ċelebrazzjoni kull xahar. L-ikbar sfida kienet il-pandemija dejjem. Il-programm kellu jitqasqas kemm il-darba, imma minkejja kollox naħseb sakemm tawna limitazzjonijiet id-direttivi tal-COVID-19 iċċelebrajna dak li stajna. Iċ-ċelebrazzjonijiet se jintemmu matul din il-ġimgħa propju fil-festa tal-Epifanija. Marbut mal-festa tal-Epifanija, hekk waħda mis-simboli ta' San Dominku hija l-kewba, l-istilla fuq rasu, l-istilla li wasset il-maġi għand Ġesu. U aħna wkoll bħala Dominikani bil-predikazzjoni tagħna li nkunu ta' dawl għall-ġinus kollha. Il-Patri Dominikan żied jispjega kif se jintlaħaq il-qofol ta' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. Hekk iċ-ċelebrazzjonijiet il-qofol tagħhom fit-8 u 9 ta' Jannar. Fit-8 ta' Jannar se jkollna wkoll kunċert vokali u strumentali mill-Laqda Filarmonika Prince of Wales Zone tal-Birgu u l-ħadd fil-Lodz se jkun pontifikal solenni. Wara wkoll se jinkixef il-monument u rħama kommemorattiva u fil-għaxija mbagħad nagħlqu bit-talba tal-għasar bit-tedejjum u r-repożizzjoni tar-relikwa kollha sorpriża wkoll imħejja għal filgħaxija biex nagħlqu dawn iċ-ċelebrazzjonijiet.